Nedit il-kampanja MPs for Puttinu bil bejn in-naħat tal-Gvern u l-Oppożizzjoni fil-Parlament. Dan tħabbar il-ħamis filgħodu fl-uffiċċju tal-Ispeaker Angelo Farrugia li spjega li din l-inizjattiva nobli kienet ġiet xprunata mill-eks deputat Robert Arrigo. L-Speaker sellem il-memorja tal-eks membru parlamentari Arrigo u kompla billi qal li bis-sosten ta' kull wieħed minna laqdiet filantropiċi jaħdmu biex jagħtu ħajja aħjar lil dawk fil-bżonn, partikolarment lil dawk l-aktar vulnerabbli. MPs for Puttinu ħatkun inizjattiva kalla jrid tiġi maddila 9 ta' Deċembru biex bekk kemm jista' jkun tellaw l-kontribuzzjoni finanzjarja minn membri kollha tal-pubbliku Malti xi ħaġa li hija nobbli. Tkellimna ma' Martina Fenek minn Puttinu Cares li spjegat se tkun qed tinkludi l-attività MPs for Puttinu. Ser jkunu għaddejjin logħob, diversi logħob, futsal, futbol, eccetera, fejn ser flimkien ser jinaqdu l-membri parlamentari ser jilagħbu kontra xulxin blan li jiġbru l-flus għal Puttinu u wkoll nuru solidarjetà ma' Malta li ovvjament nafu kemm diversi Maltin wawċina din jesperjenzaw id-batija li jsifru l-barra minn xtut naħna id-domanda tagħna dejjem qiegħda tikber allura nirrealizzaw kemm iżjed familji Maltin wawċina din jaffaċċjaw id-diversi mart li hawn u l-kura barra minn xtutna għalhekk dawn l-attivitajiet aħna napprezzawhom. Il-konferenza ġiet indirizzata wkoll mill-wib tal-Gvern Andy Ellul u mill-wib tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar u ma appellaw bisħieħ biex il-poplu Malti jkompli juri l-ġenerożità tiegħu kif dejjem għamel sabiex jgħin lil Puttinu f'din il-ħidma kontinwa fl-interess ta' dawk li għandhom bżonn l-għajnuna fl-aktar momenti diffiċli għalihom. Kemmu sabiħ li naraw l istituzzjoni fil-pajjiż anke tibgħat messaġġ biex forsi entitajiet oħra jagħmlu l-istess. Din hija kawża ġusta u qed nuru wkoll fil-Parlament mhux niddibattu u nargumentaw biss illi kemm aħna bħala Maltin kapaċi ninaqdu wkoll għal kawża ġusta. Preżenti għall konferenza kien hemm il-membri tal-Malta Futsal Association, membri tal-Volleyball Association kif ukoll is-Sinjura Arrigo.